Minkejja l-appelli ripetuti minn diversi bnadi tas-soċjetà, issa huwa uffiċjali li l-Gvern se jkompli jinjora kollox u jimxi għal vot dwar l-emendi għall-att dwar protezzjoni tal-embrjuni. Dan hekk kif fis-stqarrija l-Gvern iddikjara li b'konvinzjoni se jimxi għal vot kif miftiem biex tidħol fis-seħħ din il-liġi. Aħna nkomplu mixin issa l-emendi li ġew maqbula fil-kumitat li ġew votati fil-kumitat biex nieħdu il-vot finali. Iktar kmieni ħarġet ukoll dikjarazzjoni minn Doctors for Life, grupp li fost oħrajn jinkludi wkoll il-524 tabib li iktar kmieni dan ix-xahar iffirmaw dikjarazzjoni fejn jiddikjaraw li huma kontra l-pjan tal-Gvern li jintroduċi l-ifriżar tal-embrjuni. Il-proċess ta' konsultazzjoni li l-Gvern għamel dwar il-bidliet għall-att tal-protezzjoni tal-embrjuni mhux tal-li ma tproteġġietx il-ħajja, anzi kompla komprometta l-protezzjoni tal-istess embrjuni, tgħid id-dikjarazzjoni. Dikjarazzjoni li saret kif dawn it-tobba irnutaw li l-bidliet se jwasslu biex ikun hemm numru ikbar ta' embrjuni li jiġu friżati meta mqabbel mal-proposti oriġinali. Saħansitra se jkun hemm ukoll numru ikbar ta' embrjuni li jiġu friżati għal perjodu indefinittiv. L-emendi mistennija jiġu approvati meta għada jitresqu quddiem il-Parlament minkejja l-kritika għall-emendi proposti u l-proċess kif dawn għaddew quddiem il-Parlament saħansitra mingħajr konsultazzjoni interna fih dan il-grupp parlamentari Laburista li l-membri tiegħu ma natawx l-għażla li jivvotaw skont il-kuxjenza. Jekk kif mistenni l-emendi jiġu approvati, dan ikun ifisser li jgħaddu għat-tielet qari fil-Parlament, jiġifieri l-aħħar pass qabel jgħaddu għand il-President ta' Malta. Il-President Mary Louise Colero Preca fl-aħħar sigħat laqgħet għandha membri minn koalizzjoni ta' qdiet favur il-ħajja li ppreżentawla 7 proposti f'forma ta' mistoqsijiet. Ippreżentajna lill-eċċellenza tagħha b'7 proposti ta' damage limitation li aħna nħossu li kull membru parlamentari għandu l-ewwel jirrispondi qabel ma jmur biex jivvota għal din il-liġi nhar it-tlieta. Aħna nistennew li tal-inqas anka għad-diċenza, anka jekk irridu li verament il-proċess demokratiku ikun ikkunsidrat li għall-inqas il-mistoqsijiet li qegħdin nippreżentaw ninataw tweġiba serja għalihom. Il-President wedet illi dawn il-punti jitresqu lid-Deputat Prim Ministru peress li qed jixpruna d-diskussjoni dwar l-ifriżar tal-embrjuni fil-Parlament u titlob lill-Gvern biex jieħu parir mill-Avukat Ġenerali peress li l-qdiet favur il-ħajja għajmu punti dwar il-kostituzzjonalità tal-emendi li qed iressaq l-istess Gvern. Finalment, wara l-approvazzjoni tal-Parlament u sta l-President ta' Malta li tagħżel jekk tiffirmax jew le l-abbozz ta' liġi kif emendat, l-unika poter kostituzzjonali li għandha l-President ta' Malta.